Mill-ġimgħa se jidħlu fis-seħħ sensiela ta' direttivi għal ħaddiema amministrattivi, tekniċi u industrijali fl-Università ta' Malta. Il-UHM Voice of the Workers ħadet dan il-pass b'riżultat ta' tilwima industrijali li kienet irreġistrata fis-27 ta' Novembru li għadda. Il-kwissjoni nqalet wara t-tmexxija tal-Università kif ukoll il-Ministeru tal-Edukazzjoni baqgħu ikaxkru saqajhom sabiex jiġi finalizzat il-ftehim kollettiv il-ġdid ta' dawn il-ħaddiema li ilu l-iskada minn Deċembru tas-sena 2021. Fid-dawl ta' dawn iċ-ċirkostanzi kif ukoll il-fatt li ma rċeviet l-ebda risposta uffiċjali fosthom meta se jkomplu n-negozjati, il-UHM ma kellha l-ebda triq oħra ħlif li tordna numru ta' direttivi. Fost dawn id-direttivi hemm li ma ssir l-ebda komunikazzjoni mal-uffiċini u diversi siti tal-Università, ma jittieħdux minuti waqt laqat, ma jsirx scanning u photocopying u ma jkunx hemm preparamenti għal kull tip ta' events. Il-ħaddiema li jaħdmu fit-taqsima tas-saħħa u l-benesseri ma jagħmlux ix-xift sa 8 ta' filgħaxija u ma jsirux ebda laqat filwaqt li l-ġardinara għandhom jibdew jagħmlu xogħol manwali mit-8 ta' filgħodu. Min-naħa tal-kindergarten u childcare ma jkunx hemm pjanar ta' attivitajiet, l-impjegati ma jagħtux update lill ġenituri online u ma jkunx hemm osservazzjoni li tinġabar għal logbook jew journal ta' tfal. Apparti dan il-ħaddiema tad-dental għandhom inaqsu clinical session kuljum u ma jsirux scanning ta' X-rays. Il-UHM Voice of the Workers twissi li jekk mhux se jkun hemm l-ebda żblok se tkun qed teskala id-direttivi tagħha.